Iva, nixtieq nistaqsi lill-Prim Ministru stante li l-ġimgħa li għaddiet nhar it-tnejn li għaddew għamilna l-mozzjoni taħt l-Standing Order 13 u ma kienx preżenti, issa huwa preżenti f'din il-Kamra. Jekk hemm xi stqarrija ministerjali li ħamel dwar il-kwistjoni tas-17 Black, partikolarment ukoll għax f'dawn l-aħħar ġranet kien hemm spekulazzjoni jekk hemmx inkjesta oħra o meno. Ħalli għall-inqas ikun hemm kjarezza fuq dan il-punt. Għafemni, jena, Prim-Ministru, fidek. Biex ngħid li ma kontx preżenti minħabba xogħol tal-Gvern u nhar it-tlieta kont preżenti f'din il-Kamra wkoll irrid niċċara. M'għandi xejn assolutament xi nżid ma' dak li qal biftehim flimkien id-Deputat Prim Ministru biftehim mal-Grupp Parlamentari minn qabel. Jien ma staqsejtx jekk il-Prim Ministru ordinax inkjesta, imma jekk għandux għarfien dwar inkjesti. Il-gazzetti qed jispekulaw, hemm min qed jgħid ħaġa, hemm min qed jgħid oħra, jekk fatwalment bħala gvern huwiex konxu hemm xi inkjesti għaddejjin fuq xi ħaġa li din il-Kamra inti sur President iddeterminajt u n-naħa l-oħra qablet li hija xi ħaġa ta' natura pubblika nazzjonali urġenti. Jekk hemm bħalissa inkjesta għaddejja, il-fatto meno hemmx inkjesta għaddejja, mhux ordnaħħiex il-Gvern jew il-Prim Ministru, immemx, naħseb hija ċertament fl-interess tal-Grazzi. Ovvjament id-dibattitu sar mill-ħam urġenza kemm xi il-Ministru Omboniċ fil-qosor ħanimxu qegħdin għax Ministru Omboniċ. Grazzi ħafna Sur President, jiena preparajt, antiċipajt din id-domanda, preparajt ftit kliem li jitfadaw dwar din il-ħaġa. Jifhem l-Onorevoli Kap tal-Oppożizzjoni li dija materja fejn aħna l-politiċi noddu attenti x'ngħidu minħabba ġurisprudenza wkoll li hemm f'dan is-settur. U jiena irrid ngħid li la darba f'pajjiżna għandna ir-rule of law taħdem u rule of law li taħdem mod tajjeb u separazzjoni tal-poteri effettiva. Jiena bħala Ministru tal-Ġustizzja u ċewe bħala parti mill-Eżekuttiv ma kontx informat illi tnediet inkjesta speċifika rigwardanti 17 Black. Dana jirrispecchja l-indipendenza assoluta tal-ġudikatura tagħna. Però wara l-iżvilupp tal-bieraħ u ċewwe l-artikoli deru f'xi sezzjoni tal-istampa, jiena għamilt kuntatt mal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali fejn ġie konfermat lili li ta' bilħaq hemm inkjesta maġisterjali għaddejja esklusivament dwar 17 Black. Din l-inkjesta intalbet mill-Pulizija numru ta' ġimgħat ilu u fil-fatt qabel ma kien hemm aħbarijiet minn Reuters dwar il-proprjetà ta' 17 Black. Din l-inkjesta qed titmexxa mill-Maġistrat Charmaine Gallia. Tapprezza illi la darba il-liġi salvagwardja s-segretezza tal-inkjesti, speċjalment dawk pendenti, jiena minix a konoxxenza ta' iktar dettalji milli għadni kemm spjegajt. Grazzi, nimxu. X'għandek iktar Kap tal-Oppożizzjoni? Fil-qosor ħafna kellu. Nixtieq nirringrazzja l-Ministru tal-Ġustizzja anke li kellu l-informazzjoni li antiċipani però oġbu jiżvela biss wara li saqsejt, jekk huwiex preparat ukoll u antiċipax dak li qed jingħad fil-gazzetti li kien hemm żvilupp sorsi qrib il-Pulizija li qed jgħidu li kien hemm xi żviluppi fil-kwistjoni tal-każ tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizja u jekk il-Ministru tal-Ġustizzja huwiex informat li sta jabdejt jagħna bl-istess mod. Grazzi, fil-qosor novi Prim Ministru. Hija bla dubju ta' xejn li għandna nħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu b'serenità. Nikkondividi dak li qal il-Prim Ministru illi l-istituzzjonijiet għandhom jaħdmu b'mod awtonomu u indipendenti, però naħseb illi Ministru qabel xejn u qabel kollox għandu jinforma lil din il-Kamra u mhux lill-midja internazzjonali. F'dan is-sens għal darb'oħra m'iniex qed nissuġġerixxi li għandna nindaħlu lill-istituzzjonijiet imma ma naħsibx li f'dal pajjiż fuq materja wkoll ta' interess nazzjonali pubbliku u illi jaffettwa ħafna dak illi jaħsbu l-Maltin u l-Awċin u l-benesseri ta' reputazzjoni tagħna, jekk hemmx xi ħaġa li trid tingħad għandix trinat bil-metodi konvenzjonali li jsiru fil-pajjiżi ċivilizzati tal-punent demokratiċi kollha, jew billi jagħti konferenza stampa il-Kummissarju tal-Pulizija, jew billi l-Ministru pertinenti jinforma din il-Kamra. Mhux bid-dettalji, imma dak li jingħad jew jiġi likjat lill-gazzetti minn sorsi qrib il-Pulizija jew mill-Ministri stess għandux isir fil-fora
relattivi rispettattivi. Grazzi, ma naħsibx għandek xi żejt mill-Prim Ministru. Ħallinek nimxu. Tiegħu dalla ħajkun l-aħħar intervent tiegħi. L-ewwel nett il-gvern alla ħares jipprova jirregola li l-mezzi tax-xandir x'jgħidu ma jgħidux. Il-mezzi tax-xandir jaħdmu b'mod autonomu u bla dubju ta' xejn fir-responsabilità tagħhom x'jgħidu u ma jgħidux. Sur President, għal darba oħra nikkondividi dak il qal il-Prim Ministru, allura f'dak id-dawl jekk il-Ministru Farrugia tal-Intern kien xed jagħmel sew il-kummenti tiegħu jaddihom lill-medja internazzjonali minflok lil din il-Kamra.